Waqt laqa delegati laburisti fiċ-ċentru laburista tar-Rabat Malta, il-kandidat tal-Parlament Ewropew Lorna Vassallot kelmet dwar l-esperjenza tagħha fiħdan il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u l-ispeċjalizzazzjoni tagħha f'affarijiet interni tal-Unjoni u fil-pajjiżi tal-kontinent Afrikan. Fil-fatt, l-immigrazzjoni mill-Afrika hija waħda mill-prijoritajiet tal-ħidma politika tagħha. Vassallot kelmet dwar il-bżonn li nibdew nħarsu pożittivament lejn l-Afrika u qalet li l-għajnuna lil pajjiżi Afrikani li sejrin tajjeb għandha tkun ukoll priorità. L-Unjoni Ewropea qalet għandha tajn kumpaniji fl-Afrika li jgarantixxu kundizzjonijiet ta' xogħol simili għall-Ewropa biex dawn jollu l-pagi tagħhom għal livell simili għal pagi diċenti Ewropej. Miżuri oħra sostniet għandhom jinkludu għajnuna finanzjarja lil Afrikani fl-Ewropa li jixtuq jibdew negozju f'pajjiżhom biex jgħinu l-iżvilupp. Lorna Vassallot tkellmet ukoll dwar il-viżjoni tagħha l-Unjoni Ewropea ssir l-ewwel blokk ekonomiku fid-dinja mingħajr nies jorqdu barra jew tal-laba. Lokalment hija qalet li għandha l-qalba ħafna suġġetti bħal aktar lif favur persuni weħidhom li jaħdmu anki mingħajr tfal. Dwar insulti b'diżabilità u mart temmel li għandha tiddaħħal proċedura f'każ ta' reati bħal dawn biex ma jkunx hemm bżonn ir-rapport tal-vittma biex il-pulizija tipproċedi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.